Min Raħal Ġdid u Ħaltarxien għal San Pawl il-Baħar u l-Qawra, mill-Kottonera sa bir-Kirkara u Ħallija, 33 lokalità f'Malta u Għawdex intlaqtu minn tuf il-provvista tal-elettriku f'ħinijiet differenti tal-ġurnata bejn il-ħamis 14 ta' Ġunju u 3 10 ta' Lulju. Wara din id-data minkejja li kien hemm kuljum tuħ tad-dawl, l-Ena Malta ma baqgħetx toħroġ stqarrijiet biex tgħid x'inhu jiġri fil-lokalitajiet differenti. Hemm tuħ li kien għal ftit ħin iżda każijiet oħra kienu għal ħinijiet twal u affettwaw lil familji li f'dawn il-jiem iffaċċjaw il-qofol tal-heatwave f'pajjiżna. Tuħ tal-elettriku li ħalla wkoll effett mhux żgħir fuq in-negozji bi ħwienet partikolari ikollhom jirrifjutaw il-klijenti u jaqbdu jgħalqu. Il-Korporazzjoni Governattiva l-Ena Malta ħarġet tgħid li l-problema mhijiex li l-kumpanija mhux qed tlaħħaq mad-domanda fejn il-massimu tad-domanda s'issa kien madwar 400 megawatt u skont l-Ena Malta hija tista' tipprovdi madwar 600 megawatt. Skont il-korporazzjoni il-problema qed tiġi mill-cables ta' taħt l-art li mhux qed jifilħu għas-sħana ta' dawn il-ġranet. Iżda wkoll għaliex mhumiex jifilħu domanda ikbar li qed tgħaddi minn fuq kull cable partikolari. L-Ena Malta qalet ukoll li ħsarat jistgħu jkunu ġejjin minn cables qodma, ħsarat mill-kuntratturi u xogħol ta' bini ta' toroq. Qalet li l-elettriku li qed jintilef kawża ta' tuħ huwa ammont żgħir ħafna filwaqt li skużat ruħha mal-konsumaturi Maltin.